Dikjarazzjonijiet li l-Ministru Tonio Fenech għamel ftit iktar minn sentejn ilu jikkonfermaw li l-Gvern immexxi minn Lorenz Gonzi huwa kontra illi tiżdied il-paga minima. Fl-Isla fit-28 ta' Marzu tas-sena 2010, fil-preżenza tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi, il-Ministru Tonio Fenech kien qal li żieda fil-paga minima toħloq u mhux issolvi l-problemi. Jekk jien nolli il-minimum wage solvejt problema, jista' jkun li noħloq problema u mhux insolvi. Fl-Isla ftit iktar minn sentejn ilu, Tonio Fenech kien saħansitra sejjaħ żieda fil-paga minima bħala trappola. F'dawn iċ-ċirkustanzi faċli li naqgħu fit-trappola li ngħidu s-soluzzjoni li nollu, però li nollu jista' jfisser li nweġġgħu iktar in-nies li qegħdin fuqha. Id-dikjarazzjoni ta' Tonio Fenech jikkonfermaw l-ipokrizija tal-allegazzjoni tinfondati li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel fil-konfront tal-mexxej Laburista Joseph Muscat dwar il-paga minima. U dan għaliex id-dikjarazzjonijiet tal-Ministru tal-Finanzi illi żieda fil-paga minima toħloq mhux isolvi l-problemi u li żieda fil-paga minima hija trappola huma l-politika uffiċjali tal-Gvern li jmexxi il-Prim Ministru Lorenz Gonzi.